L-ħwadna kif smajna testimonjanza minn mara li mġarba u kollha tgħix indefinittivament ċerta uġigħ u naħseb jiena li aħna li tħalltu man-nies forsi aħna nfusna wkoll għandna xi peace ħansejħula xewka fil-laħam illi bija ninkeddu u il-ħajja ma tkunx daqshekk wart u żgħar bħalma nixtiequ li tkun. Din hija tip ta' tiġrib wieħed, però il-ħajja tagħna hija prattikament mifruxa, miżgħuda. Tiġrib ta' kull xorta. X'inhu t-tiġrib? Jew it-tentazzjoni. Hija l-okkażjoni jew il-possibilità li inti titreb. U ċoe li inti ma tibqax terfa' il-madmad ħelu li Ġesu stedinna biex nerfgħu aħna nfusna. Ħudu l-madmad tiegħi tagħmlu minni għax jiena ġwejjed u li f'qalbi. Min qalu tad-diskors? L-Iben Suprem ta' Alla li der fostna umli u bidjenti sal-mewt, anzi sal-mewt fuq salib. U għalina biex nieħdu dal-peace din il-tagħbija u hekk insibu s-serħana ruħna. Hija programm ta' dixxilpina li mhuwiex faċli huwa sfidanti il għaliex kull fejn nħarsu f'kull stat sew inti miżżewweġ jew le, żgħir jew kbir jew xieħ, f'kull post, f'kull ħin imdawrin ċirkondati bit-tentazzjoni. Tentazzjoni illi tiġi kif Satana u l-anġli ħżina tiegħu kapaċi wkoll jinsinwaw fil-mħuħ tagħna ribellioni kontra Alla, li aħna noħduha kontra Alla, meta nafu li Alla missierna għandu għan tajjeb għalkemm ħafna drabi misterjuż u ma nfhmuhx. Illustrazzjoni sempliċi tkun li inti qed tara tappezzerija, tintiseġ imma qed tara minn wara dak il-ħjud kollha tgerfix, Alla jaf x'inhu jagħmel. Aħna sikwit ma nifhmux x'ikun għaddej minn għalina. Satana l-interessi huwa li iħajjarna bl-istrateġemmi tiegħu biex aħna narmu l-madmat minn fuq spallejna. U jekk narmu l-madmat fuq spallejna, awtomatikament nkunu lbisna l-madmat tiegħu, madmat tal-ħadid, madmat kiefer, li jobrox, li jakkes, li bih l-affarijiet isiru wisqar. Satana, Pawlu l-Apostlu jgħidilna li l-battalja tagħna mhijiex kontra l-laħm u d-demm, ċoj kontra sempliċi bnedmin bħalna, ma kontra l-prinċipati u s-setat. U għalhekk għandna nilbsu l-armatura kollha talla, rridu nieqfu dit tip ta' tentazzjoni satanika, x-xitan mhuwiex fl-interess tiegħu li joqgħod juri lilu nnifsu, għadu huwa aktar perikolus meta jkun inviżibbli, meta ma jurix lilu nnifsu, u jkun kapaċi attakkak mingħajr ma juri l-preżenza tiegħu. Satana, imma aktar minn hekk ukoll id-dinja illi fiha qegħdin ngħixu u ċoe l-soċjetà li bażikament ma tħajrikx u lanqas tagħmilek il-qalb lanqas tinkoraġġik jew tgħinek biex inti timxi sewwa mal-Alla. Id-dinja għandha l-eblibiet tagħha, x-xewqat tagħha u faċilment bħal kurrent bħal biċċa njama mixħuta fil-kurrent tax-xmara inti tinġarr mill-kurrent, mill-ħsibijiet, mill-filosofija predominanti tas-soċjetà li tkun qed tgħix fiha. Frattant l-Apostlu Ġwan jgħidilna li m'għandniex inħobbu d-dinja lanqas il-ħwejx ma fid-dinja għax jekk xi ħadd iħobb id-dinja u ċoe li inti ma tirreżistix is-sistema ħażina li fiha qegħdin ngħixu, allura l-imħabba tal-Alla mhijiex fih. Għax kull men fid-dinja xewqat ħażina tal-ġisem, xewqat ħażina tal-għajnejn u l-kburija tal-ħajja mhumiex ġejjin mill-missier imma mid-dinja. Din għattina qasam li aħna għandna noqogħdu attenti li rridu nirreżistu. Apparti x-xitan id-dinja. Però l-għar fosthom imbagħad huwa l-fdal tad-dnub li għad fadal fina
Pawlu sejjaħlu regolament il-laħam, però il-kelma laħam ma jfissirx dar il-laħam jaktarx id-dispożizzjoni fina, dik il-xeħta fina, kemm tiġina faċli biex aħna nażlu l-ħażin aktarx mill-tajjeb. Il-ħażin jiġi ħelu manna, jiġi faċli, però biex tagħmel it-tajjeb tittamel sforz. Allora dik it-taqbida fina nfusna kontra il-fdal tad-dnub li għatem. Fil-Romani 7 Pawlu jispjega illi meta rrid nagħmel it-tajjeb il-ħażin jiġi qudiemi. Daqshekk sempliċi u daqshekk inkwetanti. Meta rrid nagħmel it-tajjeb u f'moħħna aħna narfu u nammettu u nifirħu fil-liġi tal-Alla u nafu illi mhux sewwa tisraq, mhux sewwa tikdeb, mhux sewwa tgħir, mhux sewwa tobgħod. Nafuh da u naqblu miegħu. Frattant meta niġu biex nagħmlu is-sewwa il-ħażin jiġi qudiemna. Il-taqbida reali tagħna apparti x-xitan, apparti d-dinja hija kontra tagħna nfusna, kontra l-ġibdiet tagħna nfusna bħalma jgħidilna ġagbu l-Apostlu fil-qari li smajna dalgħodu illi ħadd m'għandu jgħid meta jkun imġarrab, meta jkun ittentat biex jagħmel id-dnub. Jien imġarrab minn Alla. Isla ma tgħidix dik. Isla ma jgħaddilekx dak il-ħsieb minn rasek għax Alla ma jistax ikun imġarrab mill-ħażen u lanqas lil ħadd ma jġarrab. Fil-providenza tiegħu Alla ma jpoġġinix f'pożizzjoni sabiex nidimbu. Alla ma jridux id-dnub, ma jaħmlux u jkastigah. Kif dejjem nisimgħu. Imma kull bniedem huwa mġarrab meta jkun miġbud u mħajjar mill-passjoni tiegħu innifsu. Minn dak il-pakkett ta' xewqat illi qegħdin fina illi jirregolaw jew jiddomandaw illi jirregolaw il-mixja ta' ħajjitna. Hemm hija l-isfida ta' bilħaq. Alla kapaċi illi ipoġġina f'ambjent fejn ma nkunux imġarba. Kapaċi ovvjament, imma ħatar li ma jagħmilx. Ġesu infatti darba qal huwa meħtieġ li l-iskandli jiġu. Ma gwaj għal dak li bih jiġu l-iskandli, jew aħjar it-tfixkil illi waslek għad-dnub. Huwa meħtieġ illi jiġu l-iskandli. Fil-digriet aħref tagħna il-qajla nistgħu nlaħqu miegħu. Anzi nkunu prożuntużi jekk ngħidu li jidhirli li għandi nifhem il-ħsieb jew id-deċiżjoni tal-Alla f'din id-dinja preżenti, tajjeb, għaw it-tentazzjoni, għaw l-iskandli, għaw it-tiġrib, għaw it-tfixkil fit-triq tagħna. Mant ix-xitan, mant il-dinja, mant il-passjonijiet tiegħi li jitqabdu kontra ruħi stess. Frattant Alla fil-erf tiegħu ħatar illi ngħaddu mit-tiġrib. U hemm skop tajjeb. Ġifieri mhux ta' b'xejn ġabu jibda l-ittra tiegħu meta jgħidilna ħuti isuh bħala ferħ mill-akbar meta taqgħu f'tiġrib ta' kull xorta. Diffiċ nifhmuha, però għandna nittakiljaw it-tiġrib b'mod pożittiv. Narfu illi jista' joħroġ u għandu joħroġ il-ġid minnu, ġid spiritwali. Għantikom 7 raġunijiet. Il-għala Alla ħanidu hekk jippermetti t-tiġrib għal ġid tagħna. L-ewwel nett, bit-tiġrib ġieli jiġri illi Alla jikxef id-debolizzi tagħna nfusna. Palli kieku jgħidilna qed tara kemm inti dgħajef. Għax tlaqtek ftit, għax ittestjajtek waqgħid kemm aħna dgħajfin, kemm aħna deboli. Anke nies illi l-Bibja tfaħħarhom bħalma kien Ħeżekija, s-Sultan Ħeżekija, wieħed mill-aħjar slaten ta' Ġuda. Il-kronaka tiegħu, l-istorja tiegħu illi għandna fl-Iskrittura,
Jgħidilna madankollu meta l-kapijiet ta' Babel batulu xi ambaxxaturi biex jistħarġu fuq l-għaġeb li kien sar fil-pajjiż, Alla telqu waħdu lil Ħeżekija, telqu waħdu biex iġarbu u jaraf kull ma kellu f'qalbu. Meta jitlaqna u aħna jidrilna li kapaċi nfendu għal rasna, kapaċi ikollna suċċess spiritwali, mingħajr ma nmilu, mingħajr ma nistrieħu kompletament fuq Alla l-Omnipotenti, Alla jurina kemm ta' bilħaqna dgħajfin. Mhux hekk ġara Pietru? Meta Ġesu ħabbar li intom il-koll se tabbandunawni l-lejla qabel passjoni tiegħu. Pietru beda jiftaħar u jgħid mulej anke jekk ikolli immut u mmur il-ħabs żgur mhux se niċċetek. U Ġesu dar fuq qallu Pietru qabel ma jidden is-serduq dartejn tkun ċħadni 3 darbiet. U Ġesu ħallih jgħaddim dik l-esperjenza qarsa. Pietru infatti meta rrealizza d-djufija tiegħu kemm kien prużuntus, kemm kien kbur bih innifsu, kemm kien konfidenti li hu kapaċi jeleb it-tiġrib. Waqa. U ħareġ barra jgħidilna u beka biki ta' mrar. Alla kultant iħallina induqu l-morr tal-waqa biex ngħidu kemm aħna dgħajfin. U dak ikun l-ewwel pass imbagħad biex inti tfittex is-saħħa, tfittex il-qawwa minn fejn għandek tfittixha minn għand Alla waħdu. It-tieni raġuni għala Alla jippermetti t-tiġrib biex jipprova l-fidi tagħna x'vera, biex jittestja x'tip ta' fidi għandna. Għax aħna ngħidu aħna Kristjani, Kristjan huwa differenti minn ħadd ieħor il għaliex jafda f'Alla. Jafda f'Alla għal-maħfra li Alla diġà tajjilna permezz ta' Ġesu Kristu, ma nafdaħu wkoll bħala missierna illi kapaċi jmexxina jiddereġina sakemm naslu fid-destinazzjoni finali tagħna. U ġewwa fid-dar illi Ġesu kellimna dwar, dar missieri. Matul it-triq Alla jogħġbu illi jipprovalna l-kwalità tal-fidi tagħna. Hija fidi mibnija fuq l-emozzjonijiet, hija fidi mibnija fuq is-sentimenti, jew hija fidi mibnija fuq il-wedi tal-Alla. Alla għalek, u allura jien ħanibqa' nżomm sħiħ miegħu. It-tiġrib meta inti tgħaddi minn diversi provi, tajjeb hemmhekk tkun qiegħed tista' taċċerta jew tassessja lek innifsek kemm ta' bilħaq int għandek fiduċja sinċira u onesta f'Alla. Ix-xitan hekk webbel l-Alla biex jagħmel għallu żgur li jaqdik ġob. Tajtu kollox, tajtu mrieħel, tajtu familja, tajtu l-ġid, tajtu s-saħħa, ħudlu issa kull ma tajtlu u tara kif jidajlek fiċ-ċek. U Alla permetta illi ġob ikun ittestjat. Nafu x'ġara kemm ġob ġili tsappab xi ftit, però finalment il-fiduċja tiegħu baqgħet f'Alla l-imbjerku. Alla finalment bierku aktar milli kellu fil-bidu. Alla kontinwament irid li jipprova l-fidi tagħna. Salm 66 versa xejdilna x'intom ulej ġarrabtna. Int saffejtna bħalma tissaffa il-fitta. Int ħallejtna naqgħu fix-xibka. Kull darba dawn bit-tiġrib tagħna u jista' jkun tiġrib fuq il-post tax-xogħol, fil-familja li tittgħix ċerta skumdità. Bis-sfida kontinwa quddiemek li tittelibha, Alla qiegħed ipoġġik f'dik il-pożizzjoni biex taraf tafda fih. L-istess ħaġa jgħidilna l-Apostlu Pietru fl-ewwel ittra tiegħu, kapitlu 1 vers 6, fejn jgħidilna illi aħna nifirħu ħafna għalkemm issa għal ftit żmien, ġifi għal bqija ta' omorna, bidu jsejħlu ftit żmien u bir-raġun. Jekk jeħtieġ tiddejqu b'ħafna tiġrib. It-tiġrib qatt mhu pjaċevoli. It-tiġrib iġielek tkun soldat, mhux pupu tal-lasku.
iġelek tur il-fibra morali tiegħek. Biex il-prova tal-fidi tagħkom li hija aktar prezzjuża mid-deb li jintemm għalkemm hu pruvat bin-nar tinstab l-ħaqqa tifħir ġieħu glorja fit-tera ta' Ġesu Kristu. It-tiġrib jikxef x'tip ta' fidi għandek. Palma n-nies isaffu d-deb u jneħħulu dak in-naqal u dak l-impuritajiet sabiex ikun deb pur tal-iprem kwalità, tajjeb, kif inti tgħaddi mit-tiġrib, skont kif iġġib ruhek fit-tiġrib, inti mbagħad turi illi l-fidi tiegħek ħaqqa tifħir. Għaliex għax fidi ġenwina. Ja fidi ġenwina li inti qed isservih l-Alla u titħobbu għax denju kull imħabba, denju kull qima tiegħek. Qed tisservih mhux għax Alla jagħtik, imma qed tisservih għax huwa Alla. Għax huwa l-kreatur tiegħek. It-tielet raġuni. Għala Alla jippermetti t-tiġrib. Ara kif dejjem l-iskop huwa tajjeb. Alla jippermetti li ngħaddu mit-tiġrib biex isaħħaħ l-ubbidjenza tagħna. Tajjeb? Meta twelidna mill-ġdid, Pietru jgħidilna intkom bħal trabi li għadkom kemm twelidtu. Nkunu dgħajfa. U ngħaddu minn ħafna fażijiet fejn nimmaturaw. It-tiġrib kull darba qiegħed ipoġġilek mistoqsija. Se tobdi? Jew inti se tobdi. Okay? Ma kull darba li tobdi, għalkemm forsi tobdi b'tant sforz, u mbagħad l-għada terġa' tobdi. U l-pitata terġa' tobdi, xi tkun qed jiġrilek? Tkun qed tibni karattru. Tkun qed tissaħħaħ spiritwalment. Tkun qiegħed trabbi ċerta muskulatura f'ruħek bħall-atleta. Bħalissa naf wieħed li qiegħed jitrenja għal maratona li ħajamlu f'Għawdex. U għalli illi kuljum mhux bi pjaċir imma għax hekk jaf li għal neċessità qed jiġri xi 8-10 kilometri kuljum. Mhijiex pjaċevoli jgħidli tlajja u nżul u fix-xemx u qiegħed jitrenja, qiegħed irabbi l-muskulatura biex ikun kapaċi imbagħad jgħaddi mit-test tal-maratona. Kull darba li aħna nobduh il-Alla qed tifforma pattern fil-ħajja tagħna. Pattern. Xi ħaġa ripetuta imbagħad issir parti minnek. Bl-Ingliż ngħidu issir second nature. Tibda tagħmilha kważi mingħajr ħsieb għaliex għax tant ilek titrenja fiha. Okay? Kollok dak ir-riżolviment, dik ir-reazzjoni ħajdu hekk kważi spontanja għax issa hekk drajt li nagħmilha. Meta nirreżistu, nkun qed insiru aktar maturi. Xi ħaġa li Pawlu jirreferi għalija fl-ittra lir-Rumani kapitlu 5. U vers 3 jgħidilna li aħna niftaħru wkoll bl-afflizzjoni. X'inhi afflizzjoni? Meta l-affarijiet jiġu kontrik. Jew fiċ-ċirkostanzi, jew fenna fjena fiż-żwieġ tiegħek, jew fin-negozju tiegħek, fl-impjieg tiegħek, u x'inhu. Pawlu hawnhekk jgħid aħna nifirħu fl-afflizzjoni. Billi nafu li l-afflizzjoni tnissa lis-sabar. Meta inti mhux kollox ġej żombor, mhux kollox ġej kif tixtieq inti, tajjeb, inti taraf tieħu paċenzja. Wieħed mill-isbaħ virtujiet li l-Kristjan jista' jiżejjem bih, ċoe li jkun paċenzjuż. Li mhux jirrebella la kontra Alla, la kontra ħadd ieħor, imma jaraf li Alla ħatar li jgħaddi minn dik it-triq biex iġibu jixbaħ aktar lill-imgħallem tiegħu, Ġesu Kristu. Tgħallem is-sabar. U s-sabar iġib imbagħad il-prova jew il-karattru pruvat. U l-karattru pruvat it-tama. Mela aktar ma nkunu mġarba, aktar ma nkunu ttestjati, aktar għajnejna nerfgħu il fuq. Fejn Kristu qiegħed fuq l-eminjat Alla. Il-karattru tagħna jsir aktar smewwieti. Mhux marbut mal-affarijiet tad-dinja, imma bit-tama nitħajru nħarsu l-fuq. Insemmi raġuni oħra. Il-għala Alla jittestjana jew iġarrabna sabiex numiljaw ruħna. Numiljaw ruħna. L-umiltà li hija bażika
bażika għal ħajja tagħna. Su jgħid li min jitolla jitniżżel, jitolla. U Alla jaf skont l-erf tiegħu illi meta nkunu ttestjati nkunu wkoll umiljati, narfu x-xejtana. Għax it-tentazzjoni kif għadna diġà tesponi, tikxef id-djufija tagħna. U allura niskopru kemm ta' bilħaq għandna bżonn kontinwament kull ħin u kull mument il-qawwa ta' Alla. Fina nfusna m'għandx kapaċi. Per Pawlu qal jiena kollox kapaċi nagħmel permezz ta' Kristu illi qawwini. U allura ċertu affarijiet li aħna ir-raġuni tgħidilna tajb li jkollna bl-abbundanza u ċoe saħħa, u ċoe introjtu tajjeb finanzjarju, u ċoe familja mingħajr ebda nkwiet u dal-affarijiet kollha. Vera? Alla ma jibatinniex hekk. U barra minna naħsbu għax huwa nkejjus jew mhux twajjeb, tkellimna milux fuq it-tieba ta' Alla li tibqa' dejjem. Għalfejn mela biex jumiljana. Wasal lil-Lut illi kienu qattaw biex nkun 39 sena fid-deżert jiġru fid-deżert minħabba li missirjietom irribellaw kontra Alla għallhom li intom u liedkom ħatibqgħu tiġġerraw fid-deżert. Ma sef l-aħħar ta' ħajtu qed jgħidulhom inti għandek tiftakar fit-triq kollha li l-mulela tiegħek mexxiek dawn l-40 sena fid-deżert mindu ħarġu mill-Eġittu ġifieri imbagħad sena sakemm waslu fis-Sinaj imbagħad 39 sena oħra. Biex jaksek għalfejn għamillhom hekk, għalfejn mexxihom 40 sena. Meta l-art mwieda kienet ma' ġenbhom, setgħu daħlu faċilment. Setgħu gawdew dik l-art li tnixxi ħalib u l-għasel, art abbundanti, art fertili. Frattant għalihom 40 sena fid-deżert. Għaliex? Mexxik dan l-40 sena fid-deżert biex jaksek u jġarbek, biex tkun taf x'hemm f'qalbek, dirajnija diġà fis-sens li jurina kemm aħna risorsi fi nafusna m'għandniex, imma niddependu minn Alla. Ikun jaf x'hemm f'qalbek jekk tħarix il-kmandamenti tiegħu jew le. U il-kwalità tal-fidi tiegħek illi dejjem tintwera f'ubbidjenza għall kmandamenti ta' Alla. Għawek ukoll Mosè jkompli jgħidu Alla għaksek u ġewħek. Meta ħarġu mid-deżert u mbagħad bdew jonqoshom l-ilma u l-ikel u bdew barqmu u jeqirdu u aħjar bqajna l-Eġittu hemmhekk kellna l-towm u l-basal u l-kurrat u kellna l-laħmijiet u issa ħammutu bil-ġuħ aħna u lietna. Allora kien jaħsbu li l-iktar ħaġa importanti hija x'ħandaħlu fl-istonku tagħna ta' kuljum. U ħafna nies hekk jgħixu. Sakemm għandhom xi jieklu u xilbsu, diki il-ħaġa, imma Alla mhux hekk. Alla ma dawk li jħobbuh, ma dawk li huma li hu ħatar biex ikun fis-saltna tiegħu għaksek u ġewħek u temek il-manna li bija la int ma kont taf bija. U lanqas kienu jafu bija missirjietek biex jiġelek tkun taf. Hawn hija l-lezzjoni. Għalfejn ġabu f'dak il-punt fejn huma kważi ribellaw. Ħaduha kontra Alla. Il-Mosè u l-Arun ridu jħaġruhom u jmorru lura għaliex Alla permetta da. Din tiġriba biex iġelek tkun taf li l-bniedem ma jgħix bil-ħobż biss. Ma b'kull kelma li toħroġ minn fom il-mulej jgħix il-bniedem. Hija lezzjoni li għandna bżonna ta' kuljum. Ta' kuljum. Għax għandna ħabta li nkunu mdakrin minn kif taħsib għad-dinja n-nies mitlufa. Ġesu jgħid dwarhom il-ġentili jiffissaw fuq il-wejx x'san nilbsu, x'san nixorbu, x'san jieklu. Hekk jagħmlu l-ġnus tad-dinja, però intom tinkwetawx għax missierkom jaf minn qabel x'għandkom bżonn. U x'għandna bżonn? Fil-fema ta' Alla aktar mill-ikel li jidħol fis-stonku tagħna għandna bżonn il-kelma tiegħu. Bietu għarafat il-lezzjoni. Ġesu għallu muli għant morru, int għandek il-klim ta' ħata dejjem. U allura bil-tiġrib fejn allura l-affarijiet ma jiġux komdi
u faċli kif nippretendu li għandhom jiġu, tajjeb, nkunu kapaċi nirċievu din lezzjoni. Illi le mhux bil-ħobż biss, mhux b'affarijiet materjali. Għalkemm magħmuli mit-trab tal-art, m'aħniex biss trab tal-art. Imma aħna ruħ. Hemm spiritu fina. U dan l-ispiritu jgħix quddiem Alla bil-kelma tiegħu. Għalhekk Alla iġarrabna biex dan narfuh. Apparti minn hekk ukoll. Alla iġarrabna kif anke Allu d'Italja diġà sabiex aħna niddependu fuq. Niddependu kontinwament fuq. Il-filosofija popolari tal-lum hija li inti kapaċi. Li inti għandek il-resorsi fik, li inti kapaċi tagħmel li trid, ħadd ma jindaħallek. Aktarx il-Kristjan ifferma kuntratt ħanejdu hekk. Illi fija nnifsi jiena minn xejn, Pawlu jgħid fija ġifieri fl-aħmi ma tagħmar ebda ħaġa tajba. Rrid illi nobdiħ Alla però il-kif u x'fatta m'iniex kapaċi. U allura bit-tiġrib Alla idawrinna l-ħarsa tagħna lejh biex niddependu fuq. Fis-Salmi naqraw kemm il-darba għajta ta' dipendenza fuq Alla. L-appell l-Alla, wieħed minnhom Salm 46. Alla huwa l-kenn u l-qawwa tagħna. Għajnuna pronta dejjem fid-dwejja jew ħja fil-prova. U għajnuna pronta fil-prova tagħna. Alla tal-eżerċiti u amana, Alla ta' Ġakob u għall-fortizza tagħna. Però jekk kollox jiġi fuq rubini, jiġi kollox lix. Ma taħsbux li għandna ħabta li ninsew l-Alla u ngħidu x'nambih l-Alla. Alla jridna narfu kemm ta' bilħaq aħna dipendenti fuq. Is-sitt raġuni għala Alla jippermetti t-tiġrib hija li bit-tiġrib nisviluppaw il-perseveranza tagħna, is-sapportu tagħna. U ċoħe li aħna nibqgħu miexja fuq dik li Ġesu jisejħilha it-triq id-dejqa. Hija triq ristretta, hija triq li fiha tfixkil, imma bid-differenza li twassal għal ħajja. Twassal għal ħajja. Ħafna mixin jgħaddu mill-bib il-wiesa, mix-xadba l-wiesa, fit-triq wiesa li twassal għat-telfien. Alla tagħna għerf biżżejjed biex narfu illi iva irrid niġġieled il-ħażen, irrid neleb il-ħażen għax bekk jiena nkun qed nuri li jien perseveranti, li ma naqtax qalbi. Illi jiena neħtieġ nasal ukoll għal ċerta maturità. Maturità ġifieri ara frotta li għadha ħadra u ma tittikilx u frotta li hija misjura. Li ma l-aħjar? Hija l-frotta li rati x-xemx. L-frotta li ġiet esposta għall-elementi u twaslet biex imbagħad ta' bilħaq issir utli. Għalhekk ġabu jgħidilna ħuti isuh bħala ferħ mill-akbar meta taqgħu ftit ġrib ta' kull xorta. Ta' bilħaq hemm il-possibilità illi t-tiġrib ma teqelbux. Illi taqaf ix-xibka, illi tinqabad. Però ġabu raġun hekk. Għana nifirħu billi nafu dan illi l-prova tal-fidi tagħkom iġġib is-sabar. U s-sabar ħalluh ikollu l-emil perfett tiegħu biex tkunu perfetti u mitmumin ma jonqoskom xejn. Nkunu wasalna f'dik il-konformità tagħna għax-xbija ta' Kristu. Insiru nixbħuh. Kristu l-Iskrittura tgħid dwaru illi għal ferħ qiegħed qudiemu sofra s-salib. Laskan saħ, beża, kexkex mill-prospett tal-mewt iva, fl-ort tal-Ġetsemani, però għal-ferm qiegħed qudiemu sofra s-salib minn ma qis xejn il-għajb biex saqiegħed fuq l-emenija tagħna. U x'inhu l-frott tat-tbatijiet ta' ruħu aħna l-koll, il-mifdija tiegħu. Meta ngħaddu mill-prova, meta naslu f'dak il-punt li l-Alla jgħidulu mhux kif irrid jien, ma kif trid int. Kif trid int. Il-tiġrib qatt ma jiġina ħelu. Il-tiġrib mhux logħba. Il-tiġrib huwa battalja. Ja gwerra kontinwa. U s-soldat jinġeraħ,
jitbenġel, isofri nuqqas tarqat, kull skumdità. Imma irid jobdi lill-kaptan tiegħu li ngaġġah fil-gwerra. Il-kaptan tal-eżerċit tal-Mulej huwa Ġesu Kristu. U għalinna qegħdin f'battalja. Qegħdin f'battalja. Dil-battalja jeħtieġ li nelbuha. L-aħħar raġuni għalkemm hemm ħafna iżjed, però l-aħħar raġuni il-għala Alla iħallina ngħaddu mit-tiġrib sabiex nuru illi bih aħna aktar minn rebbieħa permezz ta' dak li ħabna. Aħna konkwistaturi fuq it-tfesfis tax-xitan, konkwistaturi fuq xi tħajjarna nagħmlu d-dinja, konkwistaturi fuq ix-xewqat tagħna. Nasibina każ brillanti huwa Alla għal l-Abram għallu aqbad l-ibnek li inti tħobb u muru frieħ bħala sakrifiċċju fuq waħda mill-muntanji li jiena se norik. U l-għada fil-għodu Abram qabad il-ħmar, il-żewġ tiħmir, qabbihom bil-ħatab, għas-sikkina f'idu, l-ibnu u tara. Kif jista' jkun bniedem jasal biex jobdi dak it-tip ta' kmand. Abram kien jaf illi Alla kmandah. Abram kien jaf illi Alla avolja jħallih joqtlu. Kellu iqajmu mill-mewt. Għaliex għax Abram kellu weda minn għand Alla. Illi b'dan ibnek, il-ġnus kollha għad ikunu mbierka. Abram wera nifsu bħala konkwistatur. Rebbieħ. F'moħħu rebbieħ anke fuq il-mewt. U saħansita kellu jdejh merfuqa bis-sikkina biex jagħtih daqqa mortali lill-ibnu li waħab. L-anġlu talla żamlu jdejh u qallu issa naf inti tħobbni. Abram allura intwera bħala vera bniedem illi jafda falla, konkwistatur, rebbieħ fil-mixja tiegħu. Frattant Ġesu jgħidilna kif tafu sewwa. Illi meta nitolbu waħda mill-rikjesti tagħna l-missier hija la ddaħħalniex fit-tiġrib. Mela hawnhekk semmejna 7 raġunijiet għala Alla fil-providenza tiegħu attwalment u realment iddaħħalna fit-tiġrib. Mela allura għalfejn għandna nitolbu biex ma jdaħħalniex fit-tiġrib. Naħseb it-tweġiba tafuha il għaliex nafu kemm aħna dgħajfin. Aħna dgħajfin. Minna nfusna ma rridux u lanqas għandna nażlu illi nidħol fit-tiġrib. Mhux vera. Però meta t-tiġrib Alla jibatu imbagħad hemmhekk iva. L-attitudni tiegħi se tkun la darba hemm din it-tiġrib dat-test qudiemi, dat-test irid ngħaddi minnu. Mhux se niskansah, mhux se nwarbu, ma nistax neliminaħ irrid ngħaddi minnu. U allura mbagħad dal-benefiċċji kollha kapaċi jirriżultaw. Kollha kemm aħna għaddejjin minn xi tiġrib, għaddejjin minn xi diffikultajiet, ostakli, kelma ta' faraġ illi nistgħu inħadnu f'qlubna hija. Fl-Apostlu Pawlu jgħidilna illi ebda tiġrib ma jiġi fuqkom li f'dak li jiġi fuq kull bniedem. U ċoe it-tiġrib tagħna huwa komuni għall-umanità kollha, però aħna għandna vantaġġ. Għandna l-għajnuna tal-Ispiritu Santu, kapaċi nitolbuh il-Alla. Biex jgħaddina mit-tiġrib b'suċċess. Għalhekk ikompli jgħid iżda Alla huwa fidil. U ma jħallix li intom tiġġarbu aktar milli tifilħu. Kultant naħsbu din hija xi ħaġa partikolari tiegħi li ma tistax tifhimni għax din it-tiġriba hija tant super speċjali. Hawnhekk qed jgħidilna li Alla ma jħalliniex niġġarbu aktar milli nifilħu. La darba inti għandek din it-tiġriba, ix'inhi? Kapaċi telibha. Kapaċi telibha bil-qawwa ta' Kristu fik. Alla ma jħalliniex li intom tiġġarbu aktar milli tifilħu. U ma t-tiġrib jiftilkom ukoll triq biex taħilsu.
biex tkunu tifilħu għalih. L-ewwel Korintin 10-13 vers illi weda pratikament, weda illi denja illi nitalmuha bl-amment sabiex fil-prova tagħna nikklejmjawha illi Alla eventwalment ma nafux meta kmieni aktar tard imma eventwalment jiftħilna triq biex neħilsu biex inkunu nifilħu għal dak il-tiġrib partikolari. Għalhekk ġagbu jgħidilna illi min ikun sofra t-tiġrib Alla jikkonsidrah bħala mbierek, bħala ħin il-bniedem li jsofri t-tiġrib. Għax wara li jkun għadda mit-tiġrib jieħu l-kuruna tal-ħajja li wieqed il-molej lil dawk li jħobbuh. Għaliex meta tgħadda mit-tiġrib u telbu qed turi li l-Alla verament tħobbu. Illi int qed twieġeb kif għandu jkun għall-imħabba tal-Alla li huwa urina b'mod speċjali fuq il-salib tal-Kalvarju. Alla tagħna l-aħjar. Ejjew ir-reazzjoni tagħna tkun biex aħna nwieġbu billi ma ninġarux mal-kurrent imma aktarx. Naħtru, nażlu, id-deċiżjoni tagħna tkun li nonora l-Alla u mhux noġob lil nnifsi. Amen. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I was lost, but now I'm found. Was blind, but now